F'Novembru nagħtu ġieħ lill-antenati u lill-ħbieb li ħallewna. Il-kitba ilha għal żmien twil tintuża għal dan il-għan. Fir-rokna li jmiss se niltaqgħu ma' Martina Bezzina, riċerkatriċi żagħżugħa li analizzat l-użu tal-Malti fis-Santi tal-Mejtin. Għażilt li nanalizza l-Malti fis-Santi tal-Mejtin għax għalkemm dawn is-santi mad-daqqatajn jistgħu jidhru bħal oġġett ta' soba u niket meta tħares lejhom mill-viċin tinduna li f'oġġett żgħir tanġibbli u komuni issib parti mill-biografija ta' persuna. Jekk persuna kienx tħobb lill-familja tħobb tiċċajta jew issajjar din il-memorja se tibqa' tidher fis-santi permezz tal-kliem u l-istampi murija. Barra minn hekk, dawn iservu ta' effett konsolatorju għall-imniktin li tilfu lil xi ħadd għażiż. Raġuni ewlenija oħra hija li kien hawn nuqqas ta' riċerka fuq dan is-suġġett u b'hekk ħassejt il-bżonn li niftaħ triq ġdida ta' riċerka. Fil-bidu konna mmorru jien u missieri fl-Arkivju Nazzjonali. Konna fittixna 40,000 stanta li kienet għadha kif tiġi mogħtija. Ma kienitx organizzata bl-ebda mod għalhekk kienet ftit diffiċli għalina, imma jsabbina nieħdu ritratti ta' dak li jidher interessanti. Mbagħad xi kollezzjonaturi anonimi wkoll urew is-santi tagħhom u n-nies ukoll saru jafu li se nagħmel din it-teżi kulħadd jurini s-santi u jibgħat lir-ritratti tagħhom. Mbagħad iddeċidejt li naqsam ir-riċerka fi 3 partijiet prinċipali. L-ewwel parti l-oriġini u l-istorja Ewropea tas-santi li kienet diffiċli għax ftit kien hemm fuq dan kien hemm sorsi fuq is-santi tal-Mejtin bekk jisna ridna nagħmlu konnessjonijiet iktar nħadmu ftit moħħna mhux ħadd tfittex issiba dak il-ħaġa. Mbagħad samna fir-reġistri il-kliem li jintuża u l-figurazzjonijiet li mbagħad ħriġna mir-reġistri bħal tekniki letterarji li rajnihom jispikaw ftit minnhom li huma l-metafora konkretistika, is-similitudni u s-sineddoke li is-similitudni jisa l-iktar ħafifa biex wieħed jaraf għax hemm il-kliem bħal anġlu fis-sema ngħidu aħna. Barra minn hekk għamilt żewġ intervisti, waħda mal-kollezzjonatur li ta' dik il-kollezzjoni lill-arkivi, li wkoll arkivista fiċ-ċimiterju tal-Addolorata u l-infermiera wkoll li wara li kienet tieħu ħsieb dawn it-tfal li kienu morda kienet tikbilhom is-santi mbagħad wara li jmutu peress li kienet tafhom. Ir-reġistri dominanti li jidhru fis-Santi tal-Mejtin barra r-reliġjon l-Isranija li tnissel it-tama f'dawk li għadhom ħajjin li l-għażiż tagħhom qiegħed f'post aħjar fil-ġenna, hemm ukoll ir-reġistru tas-sema u tal-art għaliex ir-ruħ titla' lejn is-sema u tgħix nafuha bħala tradizzjonalment li tgħix hemm u mill-art fejn għexet u fejn hemm il-maħbubin tagħha u barra minn hekk wieħed juża l-isbaħ u l-aktar elementi sempliċi biex dak li jkun jesprimi dak kemm u speċjali għalih dak il-bniedem li għadu kif ħallih u jibqa' jiftakru bl-aqwa mod possibbli. Eżempju tgħid int kont ix-xemx ta' ħajti bħal is-sema, int kont l-isbaħ warda għandek l-art. Pereżempju, hemm fil-ġenna tant sabiħa hawn salla b'7 kuluri. Luk, int issa żgur li qiegħed fejn m'hemm xewk imma biss fjuri. Għandek l-element tas-sema fil-qawsalla u l-element tal-art fix-xewk u fil-fjuri. Eżempju ieħor huwa bħal fjur li sebbaħ il-ġmil tal-ħolqien hekk għamel tul ħajtu ferħan u sabiħ dejjem kien. Hawnhekk jispikka r-reġistru tal-art pajsaġġistiku. Eżempju ieħor li jaqgħad ir-reġistru tas-sema u tal-art b'mod iktar ċar huwa dan. Inħobbkom fis-sema bħalma ħabbejtkom fl-art. Il-konklużjonijiet ewlenin li ħarġu mir-riċerka huma li fil-kapitlu tal-oriġini u l-istorja Ewropea tas-santi sieb li x-xejriet tas-santi tal-mewt bħall-isem, il-kunjom, id-data tal-mewt, id-dettalji personali u l-vuċi tal-mejt li tindirizza lil qarrej għandhom storja twila u rrispettata tant li jmorru lura sal-perjodu Ruman. L-ikonografija wkoll kellha żvilupp sħiħ relatat mas-santi, speċjalment fejn jitlu l-ikoni qaddisa magħmulin b'modi differenti u fuq materjali differenti skont iż-żminijiet. Bdew bl-inċiżjoni fuq l-injam, mbagħad għaddew għall-istamperiji li dawn taw di tradizzjoni diġà b'saħħitha spinta ġdida permezz tal-produzzjoni tal-massa. Mbagħad l-iżvilupp tal-fotografija kompla jgħin fil-popolarizzazzjoni tas-santi tal-Mejtin.
Mit-tul ta' din it-tradizzjoni wieħed jista' jikkonkludi wkoll li d-drawwa tas-santi tal-mejtin għandha futur b'saħħtu u mhux bil-fors se tibqa' bl-istess forma għax hija artefatt f'evoluzzjoni kontinwa. Fost l-għajnuniet fil-qari, insibu kodba livellati li bl-Ingliż nafuhom bħala guided readers. L-edukatur Mark Zammit laqa l-istedina tagħna sabiex ifissrilna aħjar x'nifhmu b'kodba livellati. Kodba livellati huma kodba fej it-tfal jiġu preżentati bil-ktieb li huwa tal-livell tajjeb għalihom. La jkun tqil ħafna u laqas ikun ħafif ħafna. Allura b'dan mod trid ikun hemm skema ta' kodba li minn wieħed għal ieħor il-livell jola ftit imma ma jolix biżżejjed biex jaqta' qalb l-istudent. Il-kodba li toħroġ l-Aġenzija li bdiet toħroġ issa huma parti minn programm sejħulu ir-Rimonta fejn appuntu nimmiraw għal dan l-iskop li t-tfal li jkunu għadhom ma jafux jaqraw jiġu preżentati b'dat tip ta' kodba. Sissa ħriġna ammont ta' kodba tal-ewwel u tat-tieni livell, jiġifieri kodba li huma bażiċi ħafna. Tal-ewwel livell li kollhom ammont ta' repetizzjoni biex it-tifel appuntu u mbagħad dejjem tonqos ir-repetizzjoni u jiżdied il-kontenut. Però dejjem stejjer li jagħmlu sens li fl-aħħar mill-aħħar il-ktieb huwa storja fih innifsu. Dan it-tip ta' kunċett jiġifieri ilu ħafna jeżisti u fl-Ingliż issib skemi kbar li dan. Hawn Malta ġiġa bdew isiru joħorġu ċertu kodba, però daw qed ikunu iktar immirati. Puntu biex ikonna l-istess sodda li hemm fl-Ingliż, ikonna din l-istess sodda bil-Malti wkoll għax il-qari jsir kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż. Iktar milli qed tgħid nitkellmu fuq livelli. Għaliex għax inti fuq livell 2 li huwa livell bażiku ħafna, jista' jkollok tfal taħt 10 sena li qegħdin fuq livell 2. Ġifieri jessaċ il-ħila li taqra mhix relatata ma' età. Ovvjament, il-mira hija li tfal tal-year 2 li jkun ta' 7 snin ikunu diġà qabdu l-proċess li jaqraw. Hemm 13 livell, ġifieri hemm ħafna livelli li qed iridu jiġu kopruti. Ġifieri l-iskop huwa mhux li ngħidu dan għal year 2 u dan għal year 3, imma skont il-livell li jkun it-tifel jew t-tifla waslu fih. Wieħed mix-xogħol tal-Aġenzija huwa li naraw li jkun hemm biżżejjed riżorsi wkoll bil-Malti biex jiġi faċilitat il-litteriżmu, it-tagħlim tal-litteriżmu. Fil-każ ta' kodba li jkunu livellati b'dan mod huwa importanti immens għax it-tfal biex taqra għandek bżonn ktieb. Ġifieri inti inutli anke l-fatt li jkun ktieb, forma ta' ktieb, it-tfal li jkunu ta' dik l-età, importanti għalihom biex jġibu dak li jgħidu concept of print, li jaraw il-ktieb kif inhu magħmul, li tiftħu minn quddiem u mhux minn wara, kif taqra, ġifieri li jkollok lodda biex iħaddimha, imbagħad il-qari ma jibqax biss teorija fis-sens, imma ikollu t-tifel appuntu f'idejh lodda li tista' tgħinu javvanza fil-qari. Il-librerija presidenzjali ġewwa l-Palazz ta' Sant'Anton hija msemmija għal poeta Malti li serva wkoll fl-irwol ta' President, jiġifieri Anton Buttigieg, u sservi sabiex tagħti dinjità akbar lil ktieb Malti. Kull librerija hija importanti. Librerija hija depożitu ta' ruxma ta' informazzjoni u għerf li ħafna drabi jibqa' bejn il-qoxxiet tal-ktieb u ma jiġix assorbit minn ċertu nies. Il-kultura li jkollok librerija anke ġod-dar jien naħseb hija importanti għaliex anke tajn li t-tfal jitilgħu qalbu fil-kodba. Ħaġa li verament illum il-ġurnata bil-teknoloġija diġitali, bil-mobiles u hekk saret inqas popolari. Però meta konna żgħar aħna konna naraw kif se nakkumulaw il-kodba ħalli tkun tista' tfittex ġo fihom.
fl-2016 f'Diċembru kont riċiviment u dak iż-żmien intqajt ma' l-eċċellenza tagħha l-President Marie-Louise Coleiro u x'inettilha li naħdem il-libreriji qalt li kienet ferħana x'kienet qed tibni dil-kollezzjoni ta' Melitenzja u li xtaqet tagħmel dil-librerija fil-Palazz ta' San Anton. U għalt li dak iż-żmien kienu qed jgħinu anke l-Akkademja tal-Malti biex tibni dil-kollezzjoni u offrejtilha qedtilha kellimni qedtilha ngħinukom biex nikklassifikawhom u nikkatalogawhom. Żammet kelmita fil-fatt imbagħad fit-22 ta' April tas-sena ta' wara konna ffirmajna Memorandum of Understanding aħna u l-Akkademja tal-Malti biex inkunu l-kustodji ta' din il-librerija. U dikinhar ukoll kienet inaugurata l-librerija u ġiet imsemmija għall-Anton Buttigieg. Naħseb kienet idea tajba ħafna li tissemma l-Anton Buttigieg għax mhux apparti li kien politiku serva l-Malta u anke kien President ta' Malta, kien ukoll poeta. Allura vera kontribwixxi anke għall-isem Malti u naħseb kienet ideali li din il-librerija tiġi msemmija lih. Il-librerija tal-Palazz li imbdiet mill-predeċessuri tiegħi kellha għan fis-sens li dak li jkun min irid ifittex min irid isib xi ħaġa speċjalment ħafna minnhom huma militenzja huma fuq dak li nraqsam ma' Malta. Però jiddispjaċini ngħid li hawnhekk pratikament kważi ma jiġi ħadd. Il-kodba li npoġġu hawnhekk li nakkwistaw biex npoġġu fil-librerija nagħmluhom biex dak li jkun ikollu bżonn jagħmel ir-riċerka u jsiba, aħna ġieli li ġew hawnhekk u nfittxu l-istaff tiegħi ġieli ġew nsibu nfittu xi affarijiet, għalkemm raġa' ngħidlek it-tendenza llum hija li tmur fuq l-iPad u tfittex l-affarijiet hemmhekk. U rrid nammetti hija xi ħaġa iktar ta' malajr u iktar faċli biex tagħmilha. Però s-sabiħ tal-kodba li jibqgħu hemmhekk hija xi ħaġa kbira. Għalhekk ftit huma dawk li forsi jtolbu l-permess biex jiġu hawnhekk ħalli jaraw xi kodba. Nixtieq li min interessat u jkun irid jagħmel riċerka hawnhekk għaliex le bil-qalb kollha jinformana u aħna ntuħ il-permess biex jiġi hawnhekk u jagħmel il-ħin li għandu bżonna u l-kumdita kollha, air condition, għandek il-skrivanija, għandek il-kodba u dak li jkun jista' jieħu l-ħin tiegħu biex jagħmel dak li jrid jagħmel. Għandna posti ieħor apparti l-Biblioteka Nazzjonali li hija bil-liġi tilqa' il-depożitu legali, kull awtur u pubblikatur huwa bil-liġi irid jiddepożita żewġ kopji mill-kodba tiegħu. Għandna posti ieħor fejn qed tinżamm il-Melitenzja biex inżommu l-patrimonju Malti. Apparti minn hekk il-President jista' jkun ukoll meta konna qed nikkatalogaw hemm ċerta kodba li nqabdu hemmhekk, pereżempju ma jkunux minn awturi Maltin jew pubblikaturi Maltin, imma jkunu awturi barranin u kitbu wkoll fuq Malta. Allura dawk qegħdin hemmhekk ukoll inqabdu hemmhekk ukoll. Illum hemm kollezzjoni kbira il fuq minn 2300 ktieb. Minkejja li Dun René Cilja ħallina fl-età ta' 27 sena, huwa ħalla wara bosta memorji sbieħ, żewġ rumanzi għaż-żgħażagħ u għadd ta' poeżiji li wara mewtu nġabru f'antoloġija. Fir-rokna li jmiss, Kita Zoppardi jirrifletti fuq kif il-kitbiet ta' René jgħinuna nifhmu aħjar il-kitba emerġenti. Dun René kien kitib żagħżugħ, kien qassis li sfortunatament ħallilna fl-2012 f'inċidenti kraħ ta' traffiku f'Tal-Barrani. Kien qassis minn Ħal-Qormi illi kienet jagħti l-kontribut pastorali tiegħu fil-parroċċja taż-Żejtun. Huwa magħruf minħabba li kellu diversi kuntatti mal-kittiba lokali u stess kien jikteb uħud mix-xogħlijiet tiegħu kienu ġew ippubblikati wara mewtu, però kien laħaq ukoll ippubblika ktieb qabel ma ħallina. Kien persuna li kien jaħdem ħafna ma' diversi komunitajiet fosthom mal-komunità tad-Deaf u għalhekk il-kitbiet tiegħu infirxu ma' diversi nies.
Fost il-kitbiet tiegħu insibu żewġ romanzi. Is-Saltna tal-50 li laħaq ippubblikah qabel ma ħallina li huwa romanz ta' natura fantastika, romanz li jixxala bl-immaġinazzjoni. Infatti f'dan ir-romanz niltaqgħu ma' diversi kreaturi bismijiet kreattivi b'neoloġiżmi għad-dinja li fiha isseħ l-istorja. U għandu romanzi oħra ħallihom jgħidu l-kbar. Romanz li huwa speċi ta' sejba, speċi ta' kaċċa teżor, treasure hunt, illi dan il-karattru jkollu jagħmel skont ħiliet illi jirċievi b'mezzi diġitali minn persuna anonima. U hawnhekk naraw ukoll mhux biss il-kreattività ta' Dunren Eċilja, imma naraw ukoll il-relazzjoni li kellu mad-dinja żagħżugħa, mal-mezzi diġitali li kien jemmen fihom bħala mezz ta' tagħlim, ta' edukazzjoni, ta' kuntatt maż-żgħażagħ li magħhom kien jaħdem ħafna u kien iħares lejhom ukoll bħala mezz ta' kif jippreżenta storja. Minn barra li kien jikteb, Dunren kien jesprimi lilu nnifsu wkoll permezz ta' tpinġija. Ma laħaqx temm il-kelma li ras Ivan ma ħakmitx minn tafis sfrenat l-aktar madwar ħaddejħ li stħajjilhom se jiġu mċarta mill-pressjoni, ħalqu se jinferaqlu, ma jiflaħx iżomm xoffa mal-oħra bl-uġieħ. Dan kollu l-germiet kienet iwettqu mill-bot. Mela x'kien kapaċi jagħmel dan jekk imid idejh fuq dak li jkun. Ivan ma kienx jaf jekk kienx se jkampa għal biżżejjed tul li jġiel lil ieħor iħammeġ il-pali tiegħu flok jistrieħ fuq il-ħsieb. Is-sempliċi idea ta' xenarju hekk jitterrorizzah. Tgħidlix li mhu tagħmel xejn biex tirritalja? Oh, istra, kif meta nkun se nibda nieħu gost kollha ċċedu intom. Għax ħanejduha kif inhi, jinfadal li logħbiet oħra x'naqsam miegħek ta' naqsam miegħek dik espressjoni tajba, tgħid nagħtik l-opportunità li tagħmel esperjenza diretta ta' xi tħoss huma u jaqsmulek l-istonku min-nofs. Il-perfidità tal-germiet ma kellix limitu. Pubblikazzjoni oħra ta' Dunren hija Qasir il-Omor, hija pubblikazzjoni ta' ġabra ta' poeżiji u dawn huma poeżiji li fil-biċċa kbira tagħhom kien jippubblikhom fuq il-mezzi soċjali, fuq siti bħal Facebook, billi jibgħathom bitrejjiet lill-qraba tiegħu jew lill-ħbieb tiegħu. U dawn il-kitbiet inġabru minni u mill-professur Bernard Mikallef f'antoloġija bl-isem Qasir il-Omor u jagħtuna stampa ta' kittieb emerġenti illi kien sensittiv għal realtajiet ta' madwaru, jitkellem fuq għadiet soċjali differenti u il-mezz illi bih kien jippubblika dawn il-kitbiet turina li dan kien kittieb li qed ifittex udjenzi ġodda, qed ifittex esperjenzi ġodda ta' qari. Wara l-Persjana Karmelina b'subajja mqabbda mal-jett tal-vot, iż-żebbeġ bl-oħrajn fil-kuruna tistenna l-van nifittx mill-bot. Jipparkja fis qudiema bina, dak li dal-aħħar telaq mid-dar. Kien baqa' bati sa żożitu maħabba l-ħbieb għall-Knisja ħdar. Mort tivvota, staqsitu xieħa, tirtotu taġġel tferra l-misħun, sejjer issa ħatgħaddi liva u ġibha f'daqqa b'demmu sħun. F'qalba ħraxet Karmelina, serħet il-kikra fil-ġemp malajr, mill-bank ħarġet it-trab tal-porga u tefetlu ammont mhux żgħir. Bommu fuq l-għadba ta' raħsejjer, qafas il-klaċ daħħal il-ger, li żaqq u tgerger ma tax kasa, hekk kif dbiet bil-kemm minn hemm. L-istering fidu dawwar bħażda, kif mal-qliet iżelleġ bla ħsieb. Minn fomm ommu ħarġet ħajta, ju segwi kollox mill-bieb. Għax mad-dawran wiċċ il-maruti sapruhom kaħħal ma dak tal-van, li kien ġie għal Karmelina ħalli tivvota b'moħħha serħan. Imma issa Karmelina ma kellix biex tmur minn hemm, l-avvutati u lanqas bina, tajta x'demma kien sar sem. Sfortunatament lil Dunren ma nistgħux napprezzawh bħala kittieb mirqum, kittieb illi laħaq livell letterarju bħalma laħqu kittieba oħra illi għexu għal tul itwal ta' żmien. Imma nistgħu napprezzaw fil-kitbiet ta' Dunren kittieb li huwa emerġenti, jiġifieri kittieb illi għandu l-kwalitajiet ta' xi ħadd li qed jipprova jinqata' mill-klixejiet, mill-stereotipi u jimxi lejn lingwaġġ iktar oriġinali, lejn lingwaġġ iktar kreattiv.
Il-lingwi huma magħmula minn miljuni ta' kelmiet li jieħdu tifsiriet differenti skont kif jitqiegħdu fis-sentenza u skont l-intonazzjoni li jingħataw. Ir-riċerkatur Dwayne Ellul tkellem magħna dwar id-dokumentazzjoni u l-istudju tal-kliem u tat-tifsiriet differenti tiegħu. Fil-lingwistika nistudjaw il-lingwa f'diversi livelli, nistudjaw il-ħoss fil-fonetika u l-fonoloġija, nistudjaw il-binja fil-morfoloġija u fis-sintassi, fil-morfoloġija nistudjaw il-binja tal-kelma, fis-sintassi il-binja tas-sentenza, nistudjaw ukoll it-tifsir u dan nagħmluh fis-semantika fejn nistudjaw it-tifsir tal-kliem u anki ir-relazzjonijiet bejn tifsiriet differenti tal-kliem. Pereżempju tazza li hija dak ir-reċipjent li tixrob minnu. Imma nistudjaw ukoll il-pragmatika li hija it-tifsira li tasal mill-kelliem għas-semmieħ f'sitwazzjoni partikolari. Ġifieri jekk se nżommu l-eżempju ta' tazza, jekk ħanejda d-dar ħatfisser mod, imma jekk ħanejda fil-klabb tal-futbol, il-kelma tazza ħatfisser trofew. Is-semantika nistudjawha wkoll foqsma differenti. Għandna s-semantika storika li fija nistudjaw l-iżvilupp fit-tifsir tal-kliem, kif it-tifsir tal-kliem jinbidel, u s-semantika lessikali li fija nistudjaw it-tifsir tal-kliem u relazzjonijiet tas-sens. Allura tidħol is-sinonimija, l-antonimija u l-bqija. Huwa naturali ħafna li f'lingwa il-kliem jibdel it-tifsir tiegħu xi ftit. Jew ħafna. Jekk nieħdu pereżempju l-Ingliż, fl-Ingliż il-kelma meat qabel kienet tirreferi għal kull tip ta' ikel, illum tirreferi biss għall-laħam. Manka l-kelma siringa mit-Taljan li qabel kienet tintuża bħala forma rudimentali ħafna bażika ħafna ta' strument li bih tista' tagħmel ħoss, illum siringa nużawha bħala biċċa għodda li bija tista' tinjetta jew tiġbed likwidu. L-istess fil-Malti. Jekk qabel konna nużaw il-kelma warda, pereżempju, li kienet tirreferi għal kull tip ta' fjura, illum nużawha biex nirreferu għal fjura partikolari. Il-kelma sajjiet, pereżempju, titlu minn ħrafa li ġabar Manuel Magri, niltaqgħu ma' sajjiet il-asafar. Is-sajjiet tal-asafar u allura sajjiet kienet tfisser ukoll kull tip ta' kaċċatur. Illum sajjiet fisser biss kaċċatur tal-ħut, dak li jaqbad il-ħut. Għandek ukoll pereżempju l-kelma boloq li ġejja minn iblaq. Tajjeb, iblaq tfisser gris, allura boloq tirreferi għal xi ħadd li beda jitfaċċalu x-xarabjat f'rasu, allura qed jobloq, imma llum it-tifsira ta' boloq twesset u nirreferu għal xi ħadd u jekk xi ħadd ngħidulu li boloq ma tantx jieħu pjaċir għax ifisser li żmienu għamlu. Spiċċa, għadda. Meta niġu biex nitkellmu dwar ir-relazzjonijiet tas-sens, nitkellmu fuq pereżempju is-sinonimija. Meta jkollok kelma jew aktar bit-tifsiriet tagħhom li jkunu jixtiequ, joqrib ħafna ta' xulxin. Allura għandek moxt petne ta' lavaganza, kulur, lewn. Għandek l-antonomija. L-antonomija hija meta għandek żewġ tifsiriet żewġ kelmiet li t-tifsira tagħhom tkun opposta għal xulxin. Allura għandek twil, qasir, oħxon irqiq, għoli baxx. Nitkellmu wkoll fuq l-iponimija, u hawnhekk x'inhi. Meta kelma tkun tinkludi lill-oħra. Allura għandek pereżempju hawnhekk nitkellmu fuq l-iperonimu, pereżempju ħuta, u mbagħad għandek il-koeponimi tagħha xi jkunu. Ikunu tipi differenti ta' ħut, mela għandek vopa, mulet, kaħli, sargu u l-bqija. Nitkellmu wkoll fuq il-polisemija. Polisemija tfisser kelma waħda batta tifsiriet. Nistgħu nitkellmu pereżempju fuq il-każ klassiku ta' tromba. Meta għandek tifsiriet ta' tromba tal-arja, tromba tat-taraċ, tromba ta' żarbun ta' tromba l-istrument li biħtara fil-bot, eccetera.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.